Manuskritti vari fil-biblioteka juru li minn żmien sew ilu ukoll sas-16 seklu kien hawn qatt ta' muniti folot jiġru fl-idejn. U dawn il-muniti kienu jsiru wkoll minn nies ta' ċerta importanza. Ukoll fi żmien il-kavallieri. Fost dawn l-ismijiet involuti nsibu bħal Fra Alvaro de Barancone, Fra Bendolosco, Johann Gallina, Touché u ħafna oħrajn. Dan wassal biex fis-seklu 18 il-Gran Mastru Vilena iddeċida li ħroġ liġi propju kontra dan l-att kriminali. Kull persuna tkun min tkun li b'xi mod tirċievi muniti tar-ram u jkun hemm suspett li hi falsa għax tkun biġbija falsa, bin-nieqes jew bil-bol fals, mill-ewwel għandha toħodhom fil-qorti tal-Kastellanja fejn tiġi eżaminata mill-maestro tat-sekka u fejn meħtieġ jinġabar it-tarif taħt multa ta' 50 skud. L-istess għandu jsir għal muniti oħra tad-deheb jew tal-fidda li jkun maħsub li huma ta' valuta baxxa. L-ebda persuna ma tista' taħdem affarijiet jew tħaddem l-alkimija taħt il-pina ta' 5 snin qdif fuq il-galeri. Inklużi dawk li jaħdmu iqabdu lil min jaħdem kif ukoll l-orefiċi u l-arġentiera li jirċievu u jaħdmu kwalunkwe metall tal-alkimija bla ma jistgħu jgħidu illi ma kinux jafu. Kien hemm ġmielu ta' każi li waslu lill-Gran Mastru de Vilena biex joħroġ liġi dwar il-muniti folots. Biss kien hemm każ partikolari li joħodna fl-1694. Il-każ huwa ta' Fra Giacomo jew Jacques le Messia minn Aquitania fi Franza. Dan hu l-uniku manuskritt li jitkellem fid-dettall dwar l-inkjesta li saret. Il-manuskritt jgħid hekk. Mill-fiskal ta' din l-ordni reliġjuża ġie proċessat u denunzjat il-kjeriku Diacono Giacomo jew Jacques le Messia minn Aquitania li hu residenti fil-venerabbli lingwa Franċiża. Ġie akkużat bid-delitt li falsifika muniti billi ħadimhom fuq oriġini ta' dawk tal-memorja glorjuża tal-eminentissimo Vallet. Il-ġrajja tibda b'rakkont dwar Sajjied. Kollox beda meta Sajjied kien qiegħed jistad bil-qasba. X'kien jirnexxielu itella ixlief ma' sunnara jidher xi ħaġa sewda bħal f'maktur iswed. Meta jiftħu, isib portmoni b'xi flus fih. Il-Pulizija tal-Ordni bdiet tinvestiga l-każ u s-suspetti waqgħu fuq ċertu Fra Giacomo le Messia minn Aquitania, membru tal-Ordni tal-Berġa Franċiża. Saru xi tfittxijiet f'dar u nstabet bosta evidenza fil-bir. Fosthom xi kalċijiet, minfaħ tal-forġa, xi borom li jiddewweb il-metall fihom u affarijiet oħra. Barra minn hekk ukoll kien hemm xhieda ta' ċertu bejjieħ tat-tabak, il-Portugiż Matteo Henriquez. Tabak mill-Italja u mill-Ameriki, min irid il-mejor tabako minn Henriquez. Messia kien jixtri tabak minn Henriquez f'munita tar-ram. Din il-munita kienet spiċċat f'idejn espert tal-muniti li ddikjara li kienet falsa. U barra din ta' tabak kien hemm sitwazzjoni oħra ta' interess. Sit il-kera fejn kien joqgħod Messia kien ukoll sab li kien itħallas b'muniti folots u l-istess kien ġralu ċertu sit ta' ħanut tal-merċa. Il-każ Fra Messia seħħ fi żmien il-Gran Mastru Adrian de Wignacourt li qabad lill-kmandant Fra Andrea Marciano u lil Fra Giacomo Duding biex investigaw. Dawn talbu l-għajnuna tal-assessur Dr. Ludovico Cucciardi, Carlo Troisi, il-Mastru taż-Żekka,
Il-konslu tad-deb u espert ieħor. Dawn qabdu l-evidenza ta' dawn l-esperti u bdew l-investigazzjoni tagħhom mal-pulizija ta' dak iż-żmien. M'hemmx dubju. Dawn il-muniti folots. Hekk iddikjara l-Maestro Troisi. Maestro Troisi jaf x'inhi jgħid, mhux hekk? Troisi huwa speċjalista fis-suġġett. Lili aċċertani li l-muniti li nstabu fil-baħar kienu differenti minn dawk ta' veru. Jiena ma nafx imma aċċertani. Spjegali wkoll li kull min jifhem fil-metall kien jinduna bid-differenza mill-ewwel. Ekku, nikkonferma dak li qal il-Maestro Troisi. Barra minn hekk, l-espert tal-muniti kkonferma wkoll li l-odda kollha li nstabet fid-dar ta' suspettat Fra Giacomo Mercier kienet adattata u biżżejjed biex jinħadmu l-muniti folot. Ġifieri qed nikkonfermaw li l-muniti kienu jsiru fid-dar tiegħu stess. U dan ġie mgħallem mhux hekk? Kien hemm 3 modi kif wieħed seta' jikklassifika dawn il-muniti. L-ewwel mod kien billi jintuża metall komuni flok dak tad-deb u l-fidda. It-tieni kien billi jiklu biċċa mit-munita biex bekk ikunu jistgħu jisirqu ftit mid-deb jew il-fidda tagħha. U bekk il-munita joqsilha l-valur. U finalment billi jagħmlu kopji tal-muniti b'metall ta' valur inqas mill-gvern ta' dak iż-żmien ikun ton valur. Kif kienet l-attitudni ta' Fra Mercier meta tħaltu fid-dar tiegħu? Baqa' ċassat. Anzi kien ġentili. Kienu stess li dawwarna ma daru. Beda jsaqsi x'qed infittxu. Imma sa issa kellimtuh? Sa issa ġbarna biss l-evidenza u x-xhieda. Aħna kellimnieh. Iżda qadna attenti peress li huwa bniedem magħruf. Xorta ma ħadna xejn minn għandu. Biss ma nafx, il-bniedem jidher innoċenti. Naħseb li wasal iż-żmien li nkellmu aħna. Iva, nkellmu ħsew u nġibu x-xhieda qudiemu stess. Għanna fidejna l-provi kollha biex nixluku nakkużawk bir-reat ta' falsifikar ta' muniti. Ix-xut li ġibna qudiemek kollha qabel li kontint li ġibdhom fl-inkwiet tal-flus folots. Niċħat kollox, jiena m'għandix naqsam ma' dal-affarijiet. Il-muniti li tajt lil Fra Simone Contrada kellhom l-istemma ta' Devallett, nammetti, ma dawk ġew fidejja wara li sellift xi muniti minn għandu Francesco Bonnici wara kollox. Din gidba. Dun Francesco Bonnici ħalef li l-flus li selfek mhumiex dawn. U x'tgħidilna dwar dawk il-flus li bihom ħallas lil tat-tabak? Tat-tabak, ma niftakarx tat-tabak. Miskin, dak ħawadi li dak U ħatem. dawk li bihom ħallas lil żammit tat-taverna. Dak kellhom l-istemma tal-Askaris. Imma ħat-taverna għandu xi ħaġa kantrija biex tkunu tafu. Jiena bidem tat-tajjeb u mara tiegħu dejjem titbissim li titħaqli kull darba li mmur għandhom u tafu intom inkompli magħha wara kollox hekk jitolbu l-manjera mistoqqa minni. U saħansitra qalt li tixtieq tiġi akkwitani għall-belt fejn trabbejt tafu. Tħawwaġġ, inti tħawwad biex taħbi l-verità. Issa jien niġu għall-portamonete li tella maċlif dak is-sajjied. Dak mhux tiegħi, jien m'għandix portamonete, kont armejtu meta tqattali xi żmien ilu. Kurjuża din. Għax fil-fatt il-qaddej tiegħek malli ra l-portamonete mill-ewwel għarfu bħala dak tiegħek. Dak bil-kemm jara jixel ġemma lil dak ħatemmen ħasbal. Ma nafx għalfejn tagħmlu li hekk, jien m'għandix naqsam ma' dawn l-affarijiet. U ħankellem minn għandi nkellem biex tkunu tafu. Di konġura kontra Ma tiegħek. naħsibx li huwa l-każ. Fil-faċċu tieħor li sibna qal li jara fil-maktur l-iswed li fih instab imkebeb il-portamonete bħala dak tiegħek. Tant illi qalilna li l-maktur l-iswed tiegħek kien imqattaf tarf minnhom u kellu l-keffa mżarta wkoll. Eżatt bħalma sibna. Minu dan? Dak id-dieb. Ma jinħanżom maktur imċattar fuq, ma tarax mondja, ma Xi tarax. tgħidli għal minfaħ tal-forox li sibna fil-bir tiegħek. Dan minn barra tliet borom tal-fuħħar li ġew magħmulin apposta biex jiddew fil-metall fihom u li fihom sibna traċċi tal-metall tal-moniti. Dan barra l-odda l-oħra li sibna. Il-minfaħ nużaħ l-affarijiet tal-kċina, wara kollox mhux kulħadd għandu minfaħ. L-affarijiet l-oħra mhumiex tiegħi, mhux jien poġġejthom hemmhekk. Dak poġġihom xi ħadd li jobodni u li xtieq lid-denji, dan huwa kollha provi folots li jiena mhumiex tiegħi. Jien innoċenti nitlobhom temnuni. Irrid ngħidlek li aħna kellimna l-artiġjani li ħadmu dik l-odda warfuha minnu fih. U qalulna wkoll li huma ħadmuha skont id-diżin li tajthom inti. U wara li l-estewa tawa lilek u inti ħallasthom, xi tgħid issa? Le ħasraj. Jien innoċenti, jiena persuna di buon nome e fama, kif jista' jkun temm noqlajiet bħal dawn? Dak forsi tħawduni ma' xi ħadd ieħor. Jien innoċenti qed ngħidilkom hemmnuni, jien innoċenti. Il-provi kollha kienu kontra Fra Mercier. L-ewwel il-muniti kienu kollha ċirkulati minnu. It-tieni dak il-maktur iswed imżarrat u l-portamoneta kienu tiegħu żgur. It-tielet, l-affarijiet li nstabu fil-bir tad-dar tiegħu kienu kollha ta' natura sospettuża. U r-raba' kull ma qal kien ippruvat kontrih.
Biss kien hemm mod ieħor li wieħed seta' jikkunsidra biex jasal għall-verità. L-unika mod li fadlinna biex inġelu ħiet il-verità id-dik tat-tortura. Dik xi ħaġa li ma nistgħux niddeċiduha waħedna, jeħtieġ nitolbu permess. Wara kollox fra Mercier u kavallier ta' fama u jaf nies importanti fl-ordni. Mela nużaw l-argument tal-provi biex naċċertakom li bit-tortura biss naslu fejn irridu. Kull ma rridu ġustizzja. It-tortura dejjem twassal lil kull min ikun akkużat li jammetti anke jekk ikun innoċenti. Biex naċċertak li l-gran eċċellenza tiegħu mhux se jaċċetta. U meta kien ikkonfrontat quddiem ix-xhieda, dik ma toħodx. Tot ħafna. Ma fl-aħħar mill-aħħar il-Kummissjoni tal-Ġustizzja tiddeċidi fuq provi li tkun ċerta li huma sodi u b'saħħithom. U hawn ikomplu l-argumenti. Biss fl-aħħar fra Mercier jgħaddi ġuri u l-ġudizzju finali ikun wieħed ibes. Wara li rriflettejna fuq l-atroċi u gravi imsemmi delitt, skont id-dispożizzjonijiet tal-ordni li jipprovdu li f'każijiet atroċi u ta' diffikultà, ir-reliġjon tista' tikkastiga kemm bitkeċċija sempliċi jew perpetwa mill-ordni u taddih fidejn il-ġustizzja sekulari. Aħna tal-parir li l-imsemmi Sudjaknu Le Mercier jiġi esklus u mkeċċi għal dejjem minn dan l-imqaddes ordni u reliġjon u kundannat għal pina ta' omru maqful f'waħda mill-guvi li jinsabu fil-Kastell Sant'Angelo. Ma jistax ikun, jien minix ħatina innoċenti. U fra Giacomo Le Mercier spiċċa maqful Sant'Angelo. Il-ħaq sar mid-der sar. Biss fra Mercier baqa' jgħid li hu innoċenti. U dan minn manuskritt, l-unika wieħed li jeżisti. Manuskritt li jagħti dettalji tal-investigazzjoni pulizjeska li saret biex inqabad il-ħati ta' delitt li kien sar. Manuskritt li jirrifletti l-ġrajja ta' 17 seklu. Manuskritt li jiswa d-deb.